Ix-xahar li għalaq l-istaġun sajfi mistenni jagħti toma tat-temp xitmi mill-ewwel. Hekk kif il-ħadd jibda Settembru, l-uffiċċju Meteroloġiku qed ibassar li l-ewwel 5 ijiem tax-xahar ikunu kkaretterizzati minn xita li tvarja minn ħalba żgħira sa possibilment maltempata bir-ragħad. Fl-aħħar jiem ta' wissu diġà kien hemm perjodi ta' xita, iżda m'għamlitx il-ħalba tradizzjonali li timmarka tmiem is-sajf u l-bidu tal-ħarifa, għalkemm l-istaġun sajfi uffiċjalment fadallu kważi xahar biex jintemm. Sejver Zerafa mill-Uffiċċju Meteroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta spjega li t-temp mistenni jinbidel mis-sibt fil-għaxija kawża ta' pressjoni baxxa fuq Malta li se tieħu post Ikolja li kienet il-kaġun tas-sajf sħun u qalil li kellna din is-sena. Mill-lejla mal-lejl jibda jissaħħab u għada nistennew ix-xita u bil-possibilità ta' xi maltempata bir-ragħad ukoll. Skont l-Uffiċċju Meteroloġiku tul il-jum tal-ħadd mistennija xi ħalbiet iżolati tax-xita. Bit-tnejn huwa mbassar li naraw l-ewwel maltempata bir-ragħad. It-tlieta mistenni jsegwi bħalbiet tax-xita f'xi ħinijiet, filwaqt li l-erba' terġa' tirritorna l-possibilità ta' maltempata. Għall-ħamis mistennija iżjed ħalbiet iżolati tax-xita. Zerafa spjega li dan se jseħħ minħabba li l-pressjoni baxxa se ddum fuq il-gżejjer Maltin. Mixja bil-mod ħafna, allura jidher li ħaddum daqsxejn fuqna. Minkejja li x-xemx se tidher inqas tul dawn il-jiem, xorta se tibqa' tiddomina sħana li kkaretterizzat dan is-sajf. Bit-temperatura tul il-jum tkun madwar 29 grad Celsius u tinħass daqs 32 grad. Intant, l-ewwel ta' Settembru jimmarka wkoll il-bidu tas-sena ġdida tax-xita. Mill-ewwel ta' Settembru tas-sena l-oħra f'Ħalluqa niżlu 547 mm ta' xita. Bil-medja l-pajjiżna hija dik ta' 569 mm. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.